It-taqsima tal-Pulizija ffukata fuq is-cybercrime ta' kuljum tmiss ma' rapporti ta' nies li ħajjithom spiċċat infixkla minħabba reati kriminali b'mezzi diġitali. Is-Supretendent Enmeri Xwiereb, inkarigata mit-taqsima, qalet li fil-mument qed jiffaċċjaw żieda li sejħet sostanzjali f'każi ta' cyberbullying f'diversi skejjel. Daf bażikament isiru permezz ta' messaġġi kemm fuq pjattaforma bħal Facebook u Instagram u anke bħal applications oħra li huma allokati ma' daw il-pjattaformi bħal Messenger, NGL u affarijiet minn daw. Fejn ħafna drabi il-persuna li tkun qed tirċievi daw il-messaġġi jkunu messaġġi ta' insulti, teddid, kliem dispreċċattiv, ġili wkoll tidħol ir-razza u l-reliġjon tagħhom fejn ħafna drabi daw it-tfal jispiċċaw illi jistgħu wkoll jaqgħu f'depressjoni min-naħa tagħhom. Spjegat li meta jirriżulta li l-persuna li allegatament wettqet dawn l-atti ta' bullying għandha anqas minn 14 sena, għalkemm il-pulizija ma tistax tieħu passi kontrija, tista' tieħu passi fil-qorti fil-konfront tal-ġenituri jew tal-persuna li tkun qed tieħu ħsieb lill-minuri. Huwa importanti ħafna li dawk il-persuni li għandhom tfal minorenni u taħt l-età tal-14 sena ikunu attenti x'inhu jiġru ma jiġrix għax jistgħu jispiċċaw jaffaċċaw konsegwenzi ta' reati kriminali fil-qorti. Is-Supretendent Xwiereb osservat li żdied ukoll il-kliem dispreġġattiv u ta' mibeda bejn l-adulti fuq Facebook. L-att ta' profili ta' midja soċjali li qegħdin jiġu ħekkjati biex jiġu attakkati persuni oħra li jistgħu jkunu fil-lista ta' ħbieb u romance fraud li ħafna drabi tinvolvi nies weħedhom. Quddiem dawn is-sitwazzjonijiet, il-Korp tal-Pulizija b'kollaborazzjoni ma' B-Smart Online fih dan l-FSWS se jagħmel kampanja edukattiva mifruxa fuq 4 xhur bi preżenza f'diversi programmi ta' Television Malta u Radio Malta. Is-Supretendent Xwiereb qalet li f'kull xahar se jiġi trattat suġġett partikulari li jiġi mfisser fid-dettall bilan li l-messaġġ jasal tajjeb. Il-ħsieb hu li apparti li jiġi spjegat l-użu ħażin ta' mezzi diġitali u reati li jsiru bl-internet u mezzi soċjali jingħataw pariri biex il-persuna ma tispiċċax vittma. Importanti ħafna illi aħna noqogħdu attenti anke meta tirċievi email, tirċievi talba tkun li tkun idealment qabel ma taċċetta jew tagħmel jew taġixxi fuqha tiċċekkja. Malta maħniex qed nitkellmu xi stat kbir, in-nies kulħadd jaf il-xulxin, kull ma tmur fin-nofs ġieli telefonata għal bot. F'każi fejn jintalab pagament online, il-parir huwa li qabel ma jiġi proċessat isiru l-verifiki għax wara jaf ikun tard wisq. Enfasizzat li l-aħjar triq ili wieħed jiċċekkja u jikkonferma qabel ma jaġixxi.